Insellmilkom. Nilqgħukom ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta fejn illejla l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi l-liturġija tal-Fġieli tal-Għid u flimkien ngħixu mill-ġdid il-ġrajja tas-salvazzjoni tagħna, il-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Matul iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla se jitgħammdu 19-il persuna u li dawn isiru membri ġodda tal-Knisja Kattolika. Mulej, fik biss hija t-tama tagħna. Inti s-salvazzjoni tagħna. Inti huwa dak li tagħti sens lil ħajjitna. Ħuti eżiż f'dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu għadda mill-mewt tal-ħajja, il-Knisja tistieden lill-ulieda kollha mxerda mad-dinja biex jinġabru ħalli jisru u jitolbu flimkien. Jekk il-għajt tal-mulej infakruh bis-smieħ tal-kelma ta' Alla u bil-ċelebrazzjoni tal-misteri tiegħu, aħna nimtlew bit-tama li nissieħbu ma' Kristu fir-reb tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu f'Alla. Nitolbu. U Alla li permezz ta' ibnek xħed fil-fidili tiegħek, in-nar u d-dija tiegħek qaddes dan in-nar ġdid u għatina li f'din il-festa tal-Għajt nitħeġġu b'xewqat qaddisa biex iseħħilna naslu b'qalb safja fis-sema għal festa bla tmiem fid-dawl tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Kristu il-bieraħ u llum. Il-bidu u tmiem. L-alfa u l-omega. Tiegħu iż-żminijiet u l-eternità. Lilu kull glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-pjagi tiegħu qaddisa u glorjużi
iħarisna. U jżomna. Kristu l-mulej. Amen. Id-dawl ta' Kristu li qam glorjus mill-imwiet, mill-qlub u l-fema tagħna ikeċċi id-dlamijiet. Lumen Christi. Lumen Christi.
Christi. Il-mulejkum fommu qalbek li xandar kif jixra it-ħabbira tal-għid l-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Jifirħu l-tajja tal-anġli fis-sema, jifirħu l-għaddejja tal-Alla. Ħaddu it-tromba fis-salvazzjoni tana, u tħabbar ir-rebħa ta' sultane kbir. Tifraħu koll-art mimlija b'dan id-dawl tal-ħaġeb, u fid-dija tas-sultan ta' dejjem. Ħajara fil-ħolqien kollu li uħeles midlamiet li ħakmu. Tifraħu kollom nal-knisja mqazza, kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ. U ħajidwu l-ħitan ta' dan it-tempju, blajja ta' ferħ tal-poplu miġbur fih. U intom ħut jeżis l-inġbartu hawn fid-dija tal-aġeb ta' din il-mixħela qaddisa. Nitlobkom biex flimkien miegħi insejħu fuqna l-ħnina tal-Alla li jista' kollox. U bħalma hu li bla ma jistħoqli oġbu jilqani fl-ordni ta' djakni. Hekk ukoll issa jimlini bid-dawl tiegħu, ħantem sal-aħħar it-tifħir ta' dan il-blandun. Il-mulej ma'kom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nizuħħar lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew li bħalbna u ruħna kollha, nerfaw leħinna biex infaħru l-Alla li ma jidirx, il-Missier li jista' kollox, u lil Sidna Ġesu Kristu, Ibnu l-waħdini, u ħalla salina lil-Missier etern, id-dejn li kien għamel Adam. U bid-dem għażiż tiegħu li xarret għalina, ħassar il-kidba tal-kundanna li ħadna fil-bidu. Araw qegħdin nagħmlu l-festa tal-Għid, meta nqatel dak il-ħaru veru li demmu jikkonsagra l-bibien tal-fidili.
Dan huwa l-lejl li fih żmien ilu jintħrix lil missirietna u liet Iżrael mill-Eġittu u għaddejthom fl-inxif mill-baħar tal-qasab. Dan mela huwa l-lejl li fih tkeċċew id-dlamijiet ta' dnubietna permezz tal-kolonna tan-nar. Dan huwa l-lejl li fih fid-dinja kollha min jemmen fi Kristu jaċċat kull rabta ħażina, jeħles mid-dalma ta' dnubietu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisin. Dan huwa l-lejl li fih Kristu eret il-jasar tal-mewt u għam rebbieħ fuq is-seta tal-ħażen. Xi ħniena tal-għaġeb ħoġbok turimana, xi mħabba u żalima bħala biex tajt lill-ibnek stess għal-mewt ħalli jifdil il-min kien il-sir. Kem tassew ma setax jinħarab id-dnub ta' Adam biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xi ħtija ħinja kienet la darba stħaqilna f'eddej kbir bħal dan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis jinqeret il-ħażen titnaddaf kull ħtija, jissaffa kull min waqaf id-dnub u jimtela bil-ferħ kull min hu imnikket. Xlejl ta' bil-ħaqħini meta l-ħwejjeġ tas-sema jingħaqdu ma' tal-art, dak li hu tal-Alla ma' dak li hu tal-bniedem. Brat ta' ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl il-qamela missir qaddis, l-offerta solenni ta' dan il-blandun mamul mix-xemħa tan-naħal. Di l-offerta qed tagħmililek il-Knisja mqazza permezz tal-ministri tagħha bħala s-sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Għalhekk mulejn nitolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat f'ġieħ ismek jibqa' jeqret sal-aħħar bla eda id-dlamijiet ta' dan il-lejl. Jintilqgħu bħala fwieħa ħelwa quddiemek, ħajsir ħaġa waħda mad-dawl tas-sema. Jalla l-kewba ta' filgħodu x'ħin jisbaħ issibu għadu jaqbad, dik il-kewba li qatt ma tgħib, jiġifieri Kristu ibnek, li meta qam mill-imwiet xerret id-dawl u slim fuq il-bnedmin kollha u issa jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħuti eżis, aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis. Ew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisimgħu il-kelma ta' Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi Alla għamel biex jisalva lil poplu tiegħu. U kif l-aħħar batinna lill-ibnu biex jifdina. Nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni
li hu l-misteru tal-għajt tagħna Alla jwaslu sal-aħħar sal-fidwa sħiħa. I would like to greet our friends from abroad, those who do not speak our own language. I hope that some of you, probably not everybody, have booklets that can follow the English translation of this liturgy. A warm welcome, merhaba kbira, to our catechumens. You are in our prayers in a very, very special way. A warm welcome, merhaba kbira lill-laħwa tal-mixja u mawġeddu fl-imkien magħna il-wedijiet tal-Magħmudija. Nisimgħu bil-qalb u b'attenzjoni il-kelma ta' Alla. Let us devotedly and with great attention listen to the word of God. Nistgħu nitfu x-xema, we can extinguish our candles. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. U kienet l-art taħwit u baħ, u dlam kien fuq wiċċ l-abissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl u d-dawl sar. U ra Alla id-dawl li kien tajjeb. U Alla firet id-dawl mid-dlam, u d-dawl Alla semmih jum, u d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla, ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema. U dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla, ħajinġemgħu na waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif l-art. U l-ġemma tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla, ħadd nibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerriegħa, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerriegħa ġo fih skont għamlithom fuq l-art. U hekk sar. U nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerriegħa skont għamlitu u siġar jagħmlu l-frott biż-żrieraħ skont għamlithom. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tieni jum, tielet jum. U qal Alla, ħajkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex jifirdu l-jum mill-lejl u jkunu sinjali għat-qassim ta' żminijiet, tal-jiem u ta' snin. U jkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla iż-żewġ imnariet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jreġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb u dalam u sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla, jiżed l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jtajru tjur fuq l-art fil-wisa tas-smawiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bihom miżawt l-ilma skont ġenshom u tajr bil-ġwina skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. Berikhom Alla u għalilhom weldu u oktru u mlew l-ilma tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art. U dalam u sebaħ il-5 jum. U qal Alla, ħadd nissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem salvaġġi skont ġenshom. U hekk sar.
U għamel Alla l-bejjem salvaġġi skont ġinshom, u l-bejjem tad-dar skont ġinshom, u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġinshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna, u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem salvaġġi, u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbietu, fuq xbiet Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom: nislu u oktru mlew l-art u aħkmuha, u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jiena tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerriegħa fuq wiċċ l-art, u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerriegħa. Dawn kollha jkunu għall-għajxien tagħkom. U lill-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għejxien tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk lestew is-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. Verbum Domini. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Flimkien? Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Sowa il-kelma tal-mulej. Kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Bil-kelma tal-mulej saru smewwiet u b'nifs fommu t-tiżjin kollu tagħhom. Ħalf ġarra l-miet ġabar u l-ibħra kbar f'imħażen. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Jien il-ġens lill-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li għażel bwirtu, mill-loli ta' smewwiet ħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna, kif fik hi it-tama tagħna. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Bittiva tal-mulej mimlija l-art. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti tqassam bordni tal-għaġeb l-emejjel kollha tiegħek.
għamel il-mifdin tiegħek jifmu lil-ħolqien fil-bidu tad-dinja. Ma kienx emil aqwa u akbar minn dak li seħ fil-milja ta' żminijiet bis-sagrifiċċju tal-ħaruf tal-għajt tagħna li hu Kristu li għax u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. A reading from the book of Exodus. The Lord said to Moses, "Why are you crying out to me? Tell the Israelites to go forward. And you, lift up your staff, and with hand outstretched over the sea, split the sea in two, that the Israelites may pass through it on dry land. But I will make the Egyptians so obstinate that they will go in after them. Then I will receive glory through Pharaoh and all his army, his chariots and charioteers. The Egyptians shall know that I am the Lord when I receive glory through Pharaoh and his chariots and charioteers." The angel of God, who had been leading Israel's camp, now moved and went around behind them. The column of cloud also, leaving the front, took up its place behind them, so that it came between the camp of the Egyptians and that of Israel. But the cloud now became dark, and thus the night passed without the rival camps coming any closer together all night long. Then Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord swept the sea with a strong east wind throughout the night, and so turned it into dry land. When the water was thus divided, the Israelites marched into the midst of the sea on dry land, with the water like a wall to the right and to the left. The Egyptians followed in pursuit. All Pharaoh's horses and chariots and charioteers went after them right into the midst of the sea. In the night watch just before dawn, the Lord cast through the column of the fiery cloud upon the Egyptian force a glance that threw it into a panic. And so he clogged the chariot wheels that they could hardly drive. With that, the Egyptians sounded the retreat before Israel, because the Lord was fighting for them against the Egyptians. Then the Lord told Moses, "Stretch out your hand over the sea, that the water may flow back upon the Egyptians, upon the chariots and the charioteers." So Moses stretched out his hand over the sea, and at dawn the sea flowed back to its normal depth. The Egyptians were fleeing head-on towards the sea when the Lord hurled them back into its midst. As the water flowed back, it covered the chariots and the charioteers of Pharaoh's whole army, which had followed the Israelites into the sea. Not a single one of them escaped, but the Israelites had marched on dry land to the midst of the sea, with the water like a wall to the right and to the left. Thus, the Lord saved Israel on that day from the power of the Egyptians. When Israel saw the Egyptians lying dead on the seashore and beheld the great power that the Lord had shown against the Egyptians, they feared the Lord and believed in him and in his servant Moses. Then
Moses and the Israelites sang this song to the Lord. Nanni l-mulej, għax tkabbar bisħiħ, zwimel u rikkiba u għaddabhom fil-bahar. Għawiti u għanjieti l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Dan u Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-mulej gwerrir, Jahwe ismu, l-imrikeb tal-farawn u qawwitu tefaħħom fil-bahar, l-aħjar fost il-gwerrira tiegħu f'baħar il-qasab ħarraqhom. Belaħħom l-irdum pal-ġebla niżlu fil-qieħ. Lemintek mulej, is-sebħet fil-qawwa, lemintek mulej, tfarrak il-għadu. Lil-poplu tiegħek int twasslu u tħawlu fuq muntanja il-wirt tiegħek. L-imkien mulej li inti għamiltu għamartek. Il-maqdes sidi li ħejjew idejk. Il-mulej jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu. U Alla aħna għandna nħossu sal-lum il-qawwa tal-ġubiet tiegħek tal-imoddi. Għax dak li l-eminija setana tiegħek għamlet ma' poplu wieħed meta ħlistu mill-jasar tal-Farawn, issa qiegħed tagħmlu għas-salvazzjoni tal-ġnus bl-ilma tat-tnissil ġdid fil-Magħmudija. Għamel lill-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu ħaġa waħda ma' wlied Abraham u jiksbu id-dinjità sħiħa tal-poplu li int għażilt għalik bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Intom li bikom laċ, ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus. Ejjew, ixtru u kulu b'xejn. Imbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jinxebbax? Isimgħu minni u tieklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u ersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri mweda lil David. Ara, jien qed tuxut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli.
Inti ġens li ma tafx bih is-sejjaħ. Ġnus li ma jafux jiġru lejk minħabba fil-mulej. Alla tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin fehmietu. Ħajjerġa' lura għand il-mulej u jħenna lih, għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-fehmiet tiegħi mhumiex fehmietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma għoljiet ismewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqati l fuq minn triqatkom, u l-fehmiet tiegħi mill-fehmiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Verbum Domini. Kol konferħa natim law l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Flimkien? Kol konferħa natim law l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi. Jien it-tama ma jkollix minnix nibża, għax qawwieti u għanieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħajr l-mulej sejħu ismu, għarfu l-ġnus blemejjel tiegħu, xandru li jismu huwa fl-oli. Għannu l-mulej, għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni, int li tammar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti waħdek it-tama tad-dinja, fom il-profeti tiegħek int ħabbart minn qabel il-misteri li seħħu fi żminijietna. Ħares lejna bisliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek, għaliex ħadd mill-fidili tiegħek ma jista' jimxi l quddiem fit-tajjeb jekk ma tkunx inti stess li tnebħu. Bi Kristu Sidna. Lecture du livre du prophète Ézéchiel. La parole du Seigneur me fut adressée. Fils d'homme, lorsque les gens d'Israël habitaient leur pays, ils les rendaient impurs par leur conduite et leur acte. Alors je déversai sur eux ma fureur à cause du sang qu'il avait versé dans le pays, à cause des idoles immondes qu'il avait rendues impures. Je les ai dispersés parmi les nations. Ils ont été disséminés dans les pays étrangers. Selon leurs conduits et leurs actes, je les ai jugés. Dans les nations où ils sont allés, ils ont profané mon saint nom, car on disait,
C'est le peuple du Seigneur, et ils sont sortis de son pays. Mais j'ai voulu épargner mon saint nom, que les gens d'Israël avaient profané dans les nations où ils sont allés. Eh bien, tu diras à la maison d'Israël, ainsi parle le Seigneur Dieu. Ce n'est pas pour vous que je veux agir, maison d'Israël, mais c'est pour mon saint nom que vous avez profané dans les nations où vous êtes allés. Je sanctifierai mon grand nom, profané parmi les nations, mon nom que vous avez profané au milieu d'eux. Alors, les nations sauront que je suis le Seigneur, oracle du Seigneur Dieu, quand par vous je manifesterai ma sainteté à leurs yeux. Je vous prendrai du milieu des nations, je vous rassemblerai de tous les pays, je vous conduirai dans votre terre, je répandrai sur vous une eau pure et vous serez purifiés. De toutes vos souillures, de toutes vos idoles, je vous purifierai. Je vous donnerai un cœur nouveau. Je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre chair le cœur de pierre. Je vous donnerai un cœur de chair. Je mettrai en vous mon esprit. Je ferai que vous marchiez selon mes lois, que vous gardiez mes préceptes et leur soyez fidèles. Vous habiterez le pays que j'ai donné à vos pères. Vous serez mon peuple, et moi, je serai votre Dieu. Verbum Domini. فيا البصافيا والله وسبيرتو قوي جدت فيا لا توربنيش من قدامك تنحيش مني السبيرتو قديس تياك رد لي لنا تالسالفاتسيوني تياك وبسبيرتو قلبيني وتقني للمدنبين نعلم ترقاتك والهاتين ليك يرجعوا لورا Lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju. Noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqahomx. Is-sagrifiċċji tiegħi u Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobiena ma twarrabix u Alla. nitolbu. U Alla bil-klim tal-patt il-qadim u tal-ġdid, inti tallimna niċċelebraw il-misteru tal-għajt. Għamel li nifmu l-ħnina tiegħek biex bid-doni li tatina issa nitqawwew fit-tama tal-ġid li tatina il-qudiem bi Kristu Sidna. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti ddawwal dan il-lejl qaddis bis-seb tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqdu b'qalb safja bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.恭读圣保禄宗徒致罗马人书。弟兄们，难道你们不知道，我们受洗而进入基督耶稣内的人，就是在他的死亡中受洗的吗？我们已经借着洗礼与他同归于死，并与他共葬。为的是要我们也能度着新生活，就像基督借着父的光荣从死者中复活了一样。如果我们经历了他的死亡，而跟他结为合一，也要经历他的复活，而跟他结合为一。因为我们知道，旧的我们已与他同钉在十字架上，使那属于罪恶的自我消灭。这样我们就不再做罪恶的奴隶了，因为已死的人便摆脱了罪恶。所以，如果我们与基督同死，相信我们也要与他共生。因为我们知道，基督已经从死者中复活了，就再不会死，死亡再也不能控制他了，因为他死了，是为罪而死，一举而尽全功。他活着，却是为天主而活着。你们也要这样。就罪方面说，当看自己是死了。但是你们在基督耶稣内，是为天主而生活的人。Verbum Domini. Missier, nwassallek il-bxara tajba tal-Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Għax għal dejjem it-tiba tiegħu.
jgħidu li Izrael għal dejjem ittibati. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa, il-leminija tal-mulej għamlet wejjeġ taħila. Mammut imma nibqa' ngħix u nħabbar l-ħmejjel tal-mulej. Saret il-ġebla ta' xawka, bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Kmieni mas-sebħ tal-ewwel jum tal-ġimgħa, in-nisa marru ħdejn il-qabar u ħadu magħhom il-fejjaħ li kienu ħejjew. Huma sabu l-ġebla mgerba minn quddiem il-qabar, imma meta daħlu fih il-katavru tal-mulej Ġesu ma sabuh xemm. U kif kienu mħasbin fuq dan, f'daqqa waħda derulhom qudiemhom żewġ tirġiel libsin il-biss jiddi. In-nisa mimlijin bil-biża' baxxew għajnejhom lejn l-art, imma dawk qalulhom il-għala qegħdin tfittxuh qalb il-mejtin lil minnu ħaj, mhuwiex hawn imma qam. Ftakru x'kien qalilkom meta kien għadu fil-Galilija, meta qal jeħtieġ li l-bniedem jingħata f'idejn il-midinbin, ikun mislub u fit-tielet jum iqum mill-imwiet, u ma ftakru kliemu. Telqu lura minn ħdejn il-qabar u marru jagħtu l-aħbar ta' dan kollu lil-11 u lill-oħrajn kollha. Kienu Marija ta' Magdala u Ġwanna u Marija ta' Ġagbu u n-nisa l-oħra li kellhom magħhom huma kienu li qalu b'dan l-apostli. Imma d-diskors tagħhom l-apostli stħajlu ħtewdin u ma jemnuhomx. Madanakollu Pietru qam u mar bġirja lejn il-qabar, tbaxxa biex iħares, imma ma rax li faxex u reġa' lura d-dar ma ġeb dak li kien ġara.
din il-kelma tal-mulej. Aħna wkoll fil-mumenti ta' dlam naħsbu li din l-aħbar hija biss tewdin bħalma ġralhom l-Apostli. In-nisa li l-Vanġelu ta' San Luqa isemmihom bisimhom Marja ta' Magdala, Ġwanna u Marja ta' Ġagbu u nisa l-oħra li kellhom magħhom. Dawn iwaslu aħbar lil qabar li fih pretendew isibu l-katavru tal-imgħallem mislub u mejjet, dak il-qabar huwa vojt. Li dewrulhom żewġ tirġiel libsin il-bies jiddi u li qalulhom nagħlaq qegħdin tfittxuh qalb il-mejtin lil min hu ħaj. Mhuwiex hawn, mhux fil-qabar, imma qam. Ftakru x'kien għalilkom. U n-nisa jiftakru fil-kliem ta' Ġesu u jitilqu lura miħdejn il-qabar biex jagħtu l-aħbar. L-ewwel reazzjoni tal-Apostli tal-11 u tal-oħrajn hija li dak kollu dan id-diskors jistħajluh tewdin. Ma jemnuhomx. Aħna llum irridu insegwu lil Pietru. Is-sajjiet umli u żbukkat li l-mulej qallu jiena nagħti ħajti għalikum baċċaħdu u f'dak il-mument ta' inċertezza, ta' aħbar stramba u ġdida, iqmur bġirja lejn il-qabar, jitbaxxa biex iħares u ma jarax ħlief il-faxex. Reġa' lura id-dar mimli taġġib, maġġeb li kien ġara. Aħna rridu nsegwu lil Pietru u quddiem il-qabar li l-fdalijiet tiegħu għadu magħna għax il-Persjani fis-7 seklu ippruvaw jeqirduh il-qabar ta' Kristu. Aħna baqa' għandna xi ħajt jew tnejn minn dak li kien il-qabar ta' Kristu. Imma l-post nafu fejn kien, bħalma kienu jafu l-Persjani. Il-post nafuh bħalma nafu l-post tal-qurrija fejn nissallab l-imgħallem. Imma dak il-qabar vojt lilna jħallina liberi nagħmlu għażla li mill-loġba minn dak l-istaġib ngħaddu għal-fidi.
li nħossu li l-qawmin tal-mulej mhux tewdin imma aħbar tajba li ta' min jagħti ħajtu għaliha. U intom tafu li jiena din is-sena għalaqt 10 snin arċisqof, ma nafx kif jgħaddi l-ħin. Il-Papa Franġisku nominani arċisqof raj ta' din il-Knisja Żiża fis-27 ta' Frar 2015. Ftit jiem qabel sirt arċisqof fuq ix-xatt tal-Libja 21 ħaddiem, ħafna minnhom kienu plasterers u painters fil-qasam tal-kostruzzjoni, 21 ħaddiem nisrani mill-Eġittu għamlu għażla. L-għażla li għamlulhom in-nies tal-ISIS kienet jew isiru Musulmani jew tmutu. Ir-risposta ta' dawk il-ħaddiema fil-15 ta' Frar 2015, 10 snin ilu, kienet aħna ma niċħdu qatt lil Ġesu u ħanxrulhom rashom. Magħhom kien hemm wieħed Afrikan, ma kienx Eġizzjan. U meta tal-ISIS għamlulu wkoll id-domanda għalilhom Alla tagħhom u Alla tiegħi. U miet magħhom. 21 ħaddiema li fi żmienna, mhux fl-antik, fi żmienna taw ħajjithom u ħallew ħajjithom. Demmhom tħallat mal-baħar li dawwarna u li nowmu fih. Meta tħarsu lejn il-baħar tagħna, ftakru li miegħu hemm imħallat id-demm ta' dawn il-ħaddiema li taw ħajjithom biex ma jiċħdux il-Ġesu. Il-fidi tagħhom kienet sempliċi, imma profonda. U kif tista' inti tagħti ħajtek għat-tewdin? Jekk mhux għax fil-qalb tiegħek hemm l-esperjenza tal-paċi, tal-ferħ, tas-sewwa li ma joħodilek ħadd u li ġejja minant Ġesu li msallab irxu xtat. Illum aħna l-insara li tammidna meta konna ċkejknin inġeddu il-fidi tagħna falla li huwa mħabba. Illum iridu ngħaddu mill-mewt għall-ħajja, mid-dlam għad-dawl, mill-mibeda għall-imħabba. Illum nilqgħu magħna 20 adult li għażlu li jilqgħu lil Ġesu f'ħajjithom, li jsiru nsara. Nitolbu ħafna lihom għax bħalma l-mulej jgħinhom il-ħażen jipprova wkoll jattakkhom. Għandhom dritt tal-għajnuna u s-sosten tagħna. Dear catechumens, we pray for you today as you choose Jesus Christ as your Savior, as your guide, as your life. May He fill you with His joy, with His peace, with His grace. May you feel the joy of belonging to Him. He will strengthen you with the gift of His Spirit. He will give you Himself and the Holy Eucharist. May you be blessed and pray for us. U aħna
li aħna kattoliċi inkalliti li minn għalina jisħoq inna xi premju sabiħ. Ejjew nitolbu b'umiltà li l-fidi tagħna tkun dejjem fidi ħajja, fidi samma, li ma naqtow qalbna qatt u lil Ġesu ma niċħduh qatt. Morru, għajdu lil sħabi, niltaqa' magħhom fil-Galilija. Ħutna l-Orjentali bħallum għandhom din it-tislima sabiħa. Hristos anesti, il-mulej Kristu qam, u risposta tkun għaletos anesti, tassew qam, tassew qam. U t-tislima tiegħu għal kull wieħed u waħda minna tkun il-paċi magħkom. Ħuti eżis, nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex isawwab il-grazzja tiegħu fuq dan l-ilma ħalli daw kollha li fih jitnislu mill-ġdid jingħaqdu fi Kristu mal-ulied adottivi ta' Alla. Adisa Maria Mala, San Michiel, Angeli Adisa Ta'ala, San Juan Bautista, San Joseph, San Pietro, San Paul, Sant Andrea, San Juan, San Giuda Taddeo, Santa Maria Maddalena, San Stefano, San Ignazio, San Lawrence, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Sant Agatha, San Gregor, San Publio,
San Carlo Borromeo, Sant Atanasio, San Basilio, San Martin, San Cirilu, San Metodio, San Benedito, San Francisco, San Domingo, San Francisco Saviero, San Giovanni Maria Vianney, San George Breca, Santa Catarina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Beato Nazio Falzon, Beata Maria Deodata Pisani, Adis incolata Allah, Urini namana, min kodeni, min kono, mil mauta deiem, brincarnazioni tiec, bil mautural mintiec, Spiritus Sanctus ricerit futna, Lil namidin bin, Adis bil gratia tiec Daniel matal mamudia, atweri cedita uridec, Gesù ibenta l'alhai, Christus mana, Christu il altartana, Alla ta' dejjem li tista' kollox, kun magħna bil-misteri tal-imħabba tiegħek bla tarf, u ibat l-ispirtu tal-adozzjoni biex toħloq popli ġodda li jiġu mwielda lik fil-fonti tal-mamudija, biex dak li jseħ bil-qadi li tagħna iseħ tassew bil-qawwa tiegħek tal-aġeb bi Kristu Sidna.
U Alla, b'qawwa li ma narawiex bil-għajnejn tal-ġisem, inti ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri l-grazzja tal-Magħmudija. Fil-bir tad-dinja l-Ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex sa minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu il-qawwa li tqaddes. Fl-ilma tad-Duluvju inti tajtna sinjal ta' twelid ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnislu id-drawwiet tajba. Inti għaddejt li ruliet Abram fl-inxief minn nofs il-Baħar tal-Qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasal tal-Farawun ikun xbija minn qabel tal-poplu Muhammad. Ibnek Ġesu Kristu wara l-Magħmudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan kien ikkonsagrat minnek fl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel mas-salib ħareġ minn ġenbu ilma imħallat bid-demm. Wara li qam mill-imwiet, ordna lid-dixxipli tiegħu qalilhom morru u għallmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mela mulej lejn il-Knisja tiegħek u ftilha l-għajn tal-ilma tal-Magħmudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li inti ħlaqtu xbija tiegħek jinħasel minn kull tidnis qadim ta' dnub permezz tas-sagrament tal-Magħmudija u mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbuk mulej biex il-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti biex daw kollha li bil-Magħmudija jindifnu fil-mewt ma' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida bi Kristu Sidna.
jersqu dawk li se jirċievu l-mamudija mal-parini tagħhom. Ħuti eżis, bil-misteri tal-għajt aħna ntfinna ma' Kristu fil-mamudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Issa li temmejna it-tħejjija tagħna matul ir-Randan, flimkien ma' dawħutna li se jistqarru l-fidi tagħhom qabel isiru u li talla bil-mamudija mqazza, inġeddu l-wedid tal-mamudija tagħna li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emil kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja mqazza Kattolika. I'm going to repeat what I say in Maltese at this moment, also in English. Tiċnu dil-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' Awliet Alla. Do you renounce sin so as to live in the freedom of the children of God? I do. Tiġdu lil-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom. Do you renounce the lure of evil so that sin may have no mastery over you? Tiġdu lix-xitan li anqal u jħajjar għad-dnub. Do you renounce Satan, the author and prince of sin? Temnu intom falla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? Temnu intom f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuh, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed in-naħa tal-lemin tal-Missier. Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, suffered death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father? Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-nubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? U Alla li jista' kollox Missier Sidna Ġesu Kristu li nissinna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna. Iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Erik, un pote bagjoj ne emer teatit, de te birit, de te spirit te xente. Elena, Seni Baba, Ugol, ve kutsal ruħ, adina vaftis sediorum. Francis, je te baptise au nom du Père et du Fils
et du Saint-Esprit. Nicolas, unte pote pagjoi ne merteatit, de te berit, de te spiritit te scente. Maria, voi info, jitsi, jisheng sheng jiming, geni stosi. Caterina, voi info, jitsi, jisheng sheng jiming, geni shosi. Elizabeth, voi info, jitsi, jisheng sheng jiming, geni shosi. Michel, voi info, jitsi, jisheng shen, jiming, geni sosi. Carlo Acutis, voi info, jitsi, jisheng shen, jiming, geni shosi. Laura, voi info, jitsi, jisheng shen, jiming, geni shosi. Louis, je te baptise au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Anthony, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Matthias, jina namdek, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Fatima, bina bautismuhan kita sa pangalan Nagama at nananak
atnag Spiritu Santo. John, wo yin fo, chi si, chi sheng sheng jiming, geni shosi. Ian, wo yin fo, chi si, chi sheng sheng jiming, geni shoshi. Gabriel, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Fatima, Seni Baba, Ugul ve kutsal roh adina vaftis ediorum. Helena, pitavinteium putranteium, parir shuda ahmatin veum, namatil nian ninnes nana pedutunnu. Għatuhom ċabċipa kbira kieġa. Ulidi intom sirtu ħolqien ġdid u lbistu lil Kristu. Ilbsu din il-libsa bajda, żommuha fuqkom bla teba, sa ma taslu quddiem it-tribunal ta' Sidna Ġesu Kristu, ħalli jkollkom il-ħajja ta' dejjem. Amen.
Parini, ersqu u għatu d-dawl lill-insara l-ġodda. Sponsor. The sponsors now come to light the candle for the new baptized. The sponsors. Now the sponsors will give the candle, the lit candle, to the newly baptized.
You have been enlightened by Christ. Walk always as a child of the light, and keep the flame of faith alive in your hearts. When the Lord comes, may you go out to meet him with all the saints in the heavenly kingdom. Amen. My sons and daughters, born again in Christ by baptism, you have become members of Christ and of his priestly people. Now you are to share in the outpouring of the Holy Spirit among us. The Spirit sent by the Lord upon his apostles at Pentecost, and given by them and by their successors to the baptized. The promised strength of the Holy Spirit, which you are to receive, will make you more like Christ and help you to be witnesses to his suffering, death, and resurrection. It will strengthen you to be active members of the Church and to build the body of Christ in faith and love. Brothers and sisters, let us pray to God our Father that he will pour out the Holy Spirit on our newly baptized brothers and sisters, to strengthen them with his gifts and anoint them to be more like Christ, the Son of God. O powerful God, Father of our Lord Jesus Christ, by water and the Holy Spirit, you freed your sons from sin and gave them new life. Send your Holy Spirit upon them to be their helper and guide. Give them the spirit of wisdom and understanding, the spirit of right judgment and courage, the spirit of knowledge and reverence. Fill them with the spirit of wonder and awe in your presence. We ask this through Christ our Lord. Of the Holy Spirit. Peace be with you. Elena, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Katerina, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Laura, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Carlo Acutis, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you.
Michelle, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Fatima, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Mattias, hu s-siġil tad-don tal-Ispiritu Santu. Il-paċi miegħek. Gabriel, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Elizabeth, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Maria, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. John, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Jan, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Louis, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Nicholas, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Anthony, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Francis, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Helena, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you.
Fatima, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Huti eżis dan l-ilma li se nroxxu fuqna, ifakkarna fil-mamudija tagħna. Ejjew inroddu ħaj lill-Alla l-missier tagħna li bil-qawmien ta' ibnu mill-imwiet fil-mamudija tagħna li jkollna sem mill-ħajja ta' dejjem. اغسلني واكتر ما يغسلشني بياض عمل النسوة الفرح لنا بشاد مليون خطيتنا وجهك من خطيتي هسر سنيتي كلها اخلق في قلب صافي يا الله وسبيرتو قوي جدد فيها توربنيش من قدامك تنخش من الاسبيرتو قديستيك صوت لنا السالفاتيوني تياك وبسبيرتو قلبيني واتقني
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej it-talbu l-offerti tal-poplu tiegħek biex dak kollu li kien mibdi bil-misteru tal-għajt bil-għajnuna tiegħek ikun inna ta' fejqan ħalli naslu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Nerfo lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa xira tas-sew tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandru f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għajt tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għajt imxeret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġu il-innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Missier ħanin Miċċa Kontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatiha slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku. Miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħajni, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli.
Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb u x-xewqa tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus safi tagħha San Giuseppe u tal-apostli u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrea, Ġagbu, Giovanni, Tomas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Clement, Sistu, Corneliu, Ciprian, Laurenz, Crisogonu, Giovanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom naf kollox u ħarisna bi Kristu Sidna. Amen. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fisem dawk li jogħġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubithom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisha il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħal ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dam tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram, u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis,
vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek, nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda taslim. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u slim. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra ta' ħnina tiegħek għatina sem fix-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Petru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Today these, our brothers and sisters, have received baptism, and so they can call God their Father. So at the Saviour's command and formed by divine teaching, together with them everybody in his own language, we dare to say, Missirna li inti fis-smawit li tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salvna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħek. Miegħek ukoll. Għattu il-paċi lil xulxin.
Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejqa.
jitolbu. Sawa fina mulej l-Ispiritu tal-imħabba tiegħek u bħalma tmajtna bis-sagrament tal-għajt, hekk ukoll fit-tiba tiegħek għamel lil-koll li nkunu qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. I would like to thank all of those who have prepared our catechumens to become new Christians. Welcome. Let's have a round of applause for these new Christians today. Now you have become Catholics, and you start receiving orders from the bishop. Don't forget that we meet every Sunday for the Eucharist. And if you meet other Catholics who have forgotten this custom, please remind them that we meet for the Eucharist at least every Sunday. Nixtieq ukoll nawgura lill-membri kollha tal-Mixja u nitlobhom ħafna jitolbu għalija, jitolbu għall-Knisja f'Malta, il-mulej ikattarkom fl-erf, fl-għaqal u l-qdusija. Il-mulej ma'kom. Imbaxxu rasna biex niċċervu il-baka. Lilkom li nġbartu hawn illum għal din il-festa solenni tal-Għajt, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu u fil-ħina tiegħu jħariskom mill-kull tiġrib ta' dnub. U li jġeddidkom għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet iwettaqkom fit-tama tal-ħajja bla tmiem. Bħalma fakkartu bil-ġabra l-passjoni tal-mulej u issa qed tifirħu bil-festa tal-Għajt, iwassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. As you go out of the church, you will receive a little bottle of water blessed during this holy vigil. Keep it and use it to bless your homes, to bless yourself, as a reminder of the grace of baptism. Ite missa est, alleluia, alleluia. Regina Celi. Alleluia.
Aħna nerġgħu nkunu magħkom għada filgħodu fid-9:30 biex flimkien niċċelebraw lejt tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet u r-rebħa fuq is-seta tal-ħażen. Kulħadd mistieden jattendi għal quddiesa ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Grazzi, Missier Ħanin, għax fl-imħabba infinita lejna l-bnedmin inti jogħġbok tibgħat fostna lil-ibnek il-waħdieni. Kont int, Mulej Ġesu, li urejtna min huwa l-Missier. Dan għamiltu b'fedeltà sħiħa lejh sal-punt li kont lest tagħti ħajtek għalina. Inti s-Salvatur tagħna, inti huwa dak li ħriġt rebbieħ fuq il-mewt. Fik biss hija t-tama tagħna. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd.